Il-kandidat nazzjonalista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Stefano Mallija tħallas 25,000 euro għal 25 ġurnata xogħol. Dan wara kuntratt li ngħata f'Lulju tal-2012. Il-kuntratt ingħata mill-Ministeru tar-Riżorsi u l-Affarijiet Rurali immexxi minn George Pulicino lill-Università Barranija u din tagħti x-xogħol lil Mallija. Żvela dan il-ġurnal Kulħadd fil-ħarġa tal-lum. Dan il-kuntratt kien jinvolvi tfassil ta' programm ta' żvilupp rurali għal perjodu 2014-2020 u kellu l-valur totali ta' 147,925 euro. Din il-konsulenza ingħatat lill-Università ta' Gloucestershire li min-naħa tagħha qabdet persuni lokali biex joffru s-servizz tagħhom. Wieħed mill-magħżula kien fil-fatt Stefano Mallija. Kien irrapportat li dokumenti li għandha f'idejha l-Gazzetta Kulħadd juru li l-kandidat tal-Partit Nazzjonalista kellu l-ogħla rata ta' ħlas fost il-persuni kollha magħżula biex jagħmlu dan ix-xogħol. Filwaqt li konsulenti oħra involuti fl-istess kuntratt tħallsu bir-rata ta' bejn 400 u 850 euro, Stefano Mallija ibbenefika minn 1,000 euro kuljum. Peress li jagħmel 25 jum ta' xogħol, Stefano Mallija tħallas 25,000 euro. Il-Ministeru tar-Riżorsi u l-Affarijiet Rurali li tal-kuntratt oriġinali lill-Università huwa l-istess wieħed li fl-aħħar leġislatura biss ta' aktar minn 400,000 euro, ħafna minnhom direct orders f'kuntratti lill-kumpanija Europa Research and Consultancy Services. Fost id-diretturi tagħha mill-inqas 14-il sena kien hemm l-istess Stefano Mallija kif ukoll il-kap nazzjonalista Simon Busuttil.